Dance. Ġewwa s-sala fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista waqt Open Day miftuħa għal pubbliku, wieħed seta' jsib diversi oġġetti sentimentali li raw l-istorja tal-Partit Laburista mit-twelid tiegħu sal-lum. Fost l-oħrajn, wieħed seta' jsib numru ta' manifesti elettorali antiki tal-Partit Laburista li jmorru lura ġenerazzjonijiet sħaħ u anki gazzetta fejn tħabbret l-ewwel darba li l-Partit Laburista ħareġ għall-elezzjoni ġenerali. Hawn spikkaw ukoll uħud mill-ewwel testieri tal-Partit Laburista. Fis-sala wieħed seta' jsib ukoll oġġetti personali ta' numru ta' mexxejja Laburisti, fosthom it-toga tal-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Carmenu Mifsud Bonnici u l-aħħar kotba li kienet jaqra qabel ma miet f'Novembru tas-sena l-oħra. Madwar is-sala ddominaw ukoll diversi oġġetti personali tal-Perit Mintoff, fosthom libsa tiegħu diversi ċinturini bl-arma tal-Partit Laburista u anke l-bagalja u l-pipa tiegħu. Fis-sala spikkat ukoll l-ewwel kamra tal-Istazzjon 1 li tmur lura għas-snin 90. Waqt din il-wirja One News iltaqa' ma' John Mizzi li b'kombinazzjoni ra ritratt tiegħu stess mal-Perit Mintoff, hekk kif dakinhar huwa kien wieħed mill-mijiet ta' żgħażagħ li mlew it-toroq tal-belt bi protesti. John tkellem ma' dan l-istazzjon dwar in-nostalġija li ħass hekk kif ra dan ir-ritratt u ddeskriva l-istorja ta' warajh f'memorja li għamel meta kellu biss 20 sena. Kienu għaddi jisiru ċertu affarijiet. Naħtamu qatt ma qbilna magħhom għandna bħala żgħażagħ tal-partit ta' dak iż-żmien. Allora bena nidħlu l-belt nagħmlu l-protesti u b'dan. Kont waħed minnhom li qbad l-għaxxa Balambubi, kont naħdem mis-Savojiet cinema kif jgħix film, nsib surġentu polizija għaxxa Balambubi u mbagħad sbaħt. Ħadu n-nistar b'dari u dan. Jiġifieri xejn ma rajt sabiħ. Minkejja dak li ġara minħabba li għażel jipprotesta dakinhar, John star kif ma jiddispjaċih xejn li kienex l-istorja dakinhar, hekk kif l-imħabba tiegħu li kellu lejn il-partit u l-mexxej ta' dak iż-żmien ma ntfiet qatt. Bat wara dak il-jum ħareġ mill-istar u dan mal-qalb fejn tmur tiġri. Biex wara Mintoff.